Inħuġ. Bil-mod jekk jogħġbok. Oħroġ l-arja. Ejja niċċekkjaw it-temperatura tiegħek, Steffi. Okay. Steffi, għandek tibqa' l-isptar illum. Għax. Tviq malajr. Hey Steffi, ello dasa jien fl-isptar tista' ġibli xi ħelu kandju. Qiegħda ġejja. Ejja mmorru tedber. Hey, Oh hej dasa, kif nista' ngħinek? nixtieq inżur lil Steffi. X'inhu dan fidejk? Għandi ġugarellu ħelu. Ħelu mhux permess fl-isptar. Grazzi għal ber imma fejn huma l-ħelu. Skużani, Steffi, ħelu mhux permess. Oh. Yummy! Horat! Hello tabib. Hello mill-ġdid dasa. Tedber mill-ġdid imma fejn huma l-ħelu tiegħi. Sorpriża. Oh, kandju, grazzi, il-ħelu huwa delizzjuż. Ta' xejn, Bejger. Ħelu mhux permess. Ħelu ma taħsara għas-saħħa tiegħek. Ma tistax tiekol dan, Steffi. Hello, Steffi, spiċċajt il-ħelu? Dasa it-tabib għal-ħelu kollu tiegħi. Ajma, le. Tista' ġibli xi iktar. Oka, Step, se naħseb xi ħaġa. Hello. Għandi idea kbira. Hello tabib. Jien reġa' ġejt. Hello dasa. Għandi fjuri u ktieb għal Steffi. Il-ktieb interessanti. Dasa, ma tafx li l-ħelu mhux tajjeb għas-saħħa. Fjuri għalik, Steffi. Għaliex mhux permess il-ħelu? Marshmallows, wow, delicious. Dasa Steffi x'inhu jiġri hawn? Ajma, zaqqi qed tweġġa'. Ġaqi. Tfal x'għamiltu ejja niċċekkjaw is-saħħa tagħkom. Ftakar tfal, tikol ħafna ħelu mhuwiex tajjeb għas-saħħa, issa għandkom tibqgħu fl-isptar ukoll. Ajma, le. Issa jien fl-isptar ukoll. Dasa, Steffi, kiltu ħafna ħelu, issa għandi niċċekkja t-temperatura tagħkom. Issa rridu nistennew 5 minuti se nkun lura. Mimam, deli juice. Hello, Dasa. Hello, Alex. Tikolx ħafna ħelu. Tikolx ħafna ħelu, okax. Ma femnix xejt. Zaqi tweġġa. X'inhu jiġri? Ġikes. Opsi. Ittilkom tfal li tikol ħafna ħelu huwa ħażin għalikom.
Għaliex stenna għalija? Għaliex ma tistax tiftaħ għal barranin. L-ewwel irridu niċċekkjaw min hemm. Oka. Min hemm? Minem? Jien, Ivan. Taf il-password. Iva, nafa. Huwa Ivan, ejja niftħu l-bib. Għandi rigal għalik Alex. Grazzi, Ivan. Għaliex ftakar għad tiftaħ il-bib għal barranin. Xi ħadd ieħor qed iħabbat il-bieb. Għaliex? Għaliex stenna. Le, l-ewwel irridu niċċekkjaw min hu, ma jistax ikun barrani. Oka, Maria. Min hemm? Jien, papa. Taf il-password? Iva, nafa. Iva huwa pap ejja niftħu l-bieb għalih. Għandi rigal għalik Alex. Grazzi, Papew. Għaliex qatt tiftaħ il-bibien għal barranin. Okax. Alex, ejja niftħu r-rigal tiegħek. Ejja. Woa, Alex. Stenna għalija, għalex l-ewwel irridu niċċekkjaw. Forsi huwa barrani? Okat, Papew. Minem? Jien nanna. Taf il-password. Iva nafa. Nanna, ejja niftħu l-bib. Huwa għalik Alex. Grazzi, Nanna. Għad tiftaħ il-bib għal-barranin. Oka, Papew. Wow. Xi ħadd ieħor hemm fil-bib ejja niċċekkjaw. Stenna għalija. Min hemm? I kunsinna tal-pizza għandi l-ordni tijak. Leta fil-password. Le ma nafx. Jekk ma tafx ma nħallikx tidħol. Xalix? Tajjeb, għalex tal-limt il-lezzjoni. Jien ordnajt il-pizza u se niftħu l-bib. Grazzi. U ftakru tfal, biss il-ġenituri jistaw jiftħu l-bib għal-barrani. Jien tal-pizza. Jale, Luke, l-ilma kisa. Oh, yes! Luke, dan se jsalvak. Jale, irridu morru għand it-tabib. Ejja morru, Luke. Wow! Jale, jekk joġbok, emerġenza. Jekk joġbok, nista' nkun l-ewwel. Wow! Hello!
Tabib, il-kelb tiegħi marit. Tajjeb. Ejja, Luke, ħares lejja. Ikkalma, Tabib, għal xiex u dan. ma nafx. Xiex. Int tabib ta' vera. Tinkwetax. Oh, yes! Bonġu, x'qed tagħmel hawn? Jien it-tabib dan il-post tiegħi. Itlaq minn hawn. Le, jien tabib. Le, itlaq minn hawn. Skużani, għal hekk. Tajjeb, x'inhi l-problema? Il-kelb tiegħi marit. Ħallini niċċekkja. Qabad riħ. Jale. Dan il-ġuleb għandu jajn. Trid tagħtih darbtejn kuljum għal-ġimgħa. Tajjeb, grazzi. Ara, Luke. Ukoll għandu jilbes dan. Tajjeb. Grazzi, tabib, ciao. Ciao, fejqan, malajr. Ciao. Jale, batterija baxxa. Oh no! Jale, Luke, kilt il-marshmallows kollha tiegħi. Oh no! Jale, se nċempel li tabib. Bonġu, tabib. Bonġu, Il-marshmallows jagħmlu ħażin lil klieb. Jale, jekk jogħġbok ejja malajr, malajr. tajjeb, ġej dal-waqt. Luke. Tajjeb ħafna, imma le. Oh, yes! Va, Oh, yes! Tabib, il-kelb tiegħi Luke kiel il-marshmallows kollha tiegħi. Oops! Wisq kaloriji. Għandi pillola speċjali għal dak. Wow! Oh, yes! Fejn i? Aha! Din. Jekk jogħġbok, le pilloli. Oops! Għandi xi ħaġa oħra. Anki dik setajn. Grazzi. Naħseb li issa jinsab ħafna aħjar. Ciao.